Is-sinifikat profond ta' dak li ċelebrajna llum huwa proprju il-kelma grazzi. L-ewwel grazzi lill-Alla li f'nies u frajja bħalma kien il-Kardinal Ratzinger u l-Papa Benedittu 16 tagħna xhieda sabiħa tal-Vanġelu. Huwa stedina wkoll biex it-talim li ħalla il-Papa Benedittu nożżuh. Waqt intervista fil-programm Net Live wara l-funeral tal-Papa Benedittu 16, l-Arċisqof Charles Scicluna ddeskriva l-atmosfera li kien hemm fi Pjazza San Pietru bħala ċelebrazzjoni tal-ħajja tal-Papa Emeritu. Iċ-ċerimonja kienet waħda ta' niket imma b'sinifikat profond, kif xtaq l-istess Benedittu 16 u kif huwa wkoll l-istil tal-Papa Franġisku. L-Arċisqof Scicluna aċċenna l-kliem meqjus tal-Papa Franġisku li sellem lil Benedittu u semmih bismu mhux darba. Fil-fatt kien qed juża omelija tal-istess Benedittu li b'xi mod kiteb il-biċċa l-kbira tal-messaġġ li twassal fil-funeral tiegħu stess. Dawk il-riflessjoni sbieħ fuq ir-raj, ir-rixxoxt, il-gratitudni kollha huma ispirati mit-talim sabiħ u evanġeliku tal-Papa Benedittu. Li il-Papa Franġisku sens ta' tistima profonda rid juża propju fl-omolija tiegħu illum. L-Arċisqof sqar li kienet xi ħaġa sabiħa ħafna li tara 150 kardinal, mijiet ta' isqifijiet u anke eluf ta' saċerdoti u eluf ta' fidili nsara jipparteċipaw f'dan ir-rit ta' tama għaliex fuq kollox l-Ewkaristija hija propju ċelebrazzjoni tar-rebħa ta' Ġesu Kristu fuq il-mewt. Dwar il-legat li se jħalli l-Papa Benedittu 16, l-Arċisqof qal li fl-opinjoni tiegħu għadu kmieni wisq biex napprezzaw id-don li tagħna l-mulej bit-talim ta' Ratzinger fil-kitba tiegħu. U issa hija responsabilità tagħna li dan id-don li lqajna mingħand Alla permezz tal-erf, l-umiltà u l-ġentilezza tal-Kardinal Ratzinger nużawh. Hemm minjiera ta' erf li huwa aċċessibbli, tenna Monsinjur Scicluna, u wastqar li l-ħajja ta' Benedittu tista' tinġabar fl-aħħar kliem li qal fit-3 ta' filgħodu tal-31 ta' Diċembru, il-jum tal-mewt tiegħu. Ġesu tiegħek, Ġesu jiena nħobb. Daw il-kliem, l-aħħar kliem li instemaw mill-fom il-Papa Benedittu, Papa Emeritu, huma propju sintesi. Huma stedina wkoll għalina li aħna jkollna l-istess risposta għall-imħabba ta' Alla. Imħabba li tirrispondi b'imħabba.